Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mad-Deputat Prim Ministru Ian Burch indirizza avveniment organizzat minn Tasties Manufacturing Limited fejn tħabbru prodotti ġodda u ġiet iċċelebrata l-mixja ta' suċċess tal-kumpanija sa mitwaqqif tagħha fl-1969. Fl-indirizz tiegħu, Dr. Bela sostna li l-Gvern se jibqa' impenjat li jappoġġja negozji Maltin u Għawċin li juru rrieda li jespandu. Huwa fakkar kif Malta żammet stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija minkejja sfidi internazzjonali biex tipprovdi ċertezza lin-negozji. Il-Prim Ministru semma wkoll l-inizjattiva Malta Business Wallet li se tissimplifika l-proċess ta' compliance kif ukoll il-programm AI għal kulħadd li se jissaħħaħ il-ħiliet diġitali tal-ħaddiema. Huwa nfazzizza rwol ta' entitajiet bħal Malta Enterprise, Indis Malta u Trade Malta li qed joffru assistenza konkreta lil negozji biex jinvestu u jikbru. Skont Dr. Bela dan il-qafas ta' appoġġ qed jħeġġeġ kumpaniji bħal Tasties biex jaddottaw teknoloġiji ġodda u jkabru l-operat tagħhom. Il-Prim Ministru qal li dan kollu jikkonforma mal-Viżjoni Malta 2050 li tiffoka fuq innovazzjoni u sostenibilità. Minnaħa tiegħu, id-Deputat Prim Ministru Ian Burch qal li s-suċċess ta' Tasties juri kif kumpaniji Maltin jistgħu jieħu swieq internazzjonali u jippromovu l-identità Maltija madwar id-dinja.